storja rikka, villaġġi kwieta, bajjiet il-ġmil tagħhom u divertiment fil-għaxija. U dan il-mod kien deskritt pajjiżna f'artiklu fuq il-Mirror Online, tabloid Ingliża li kuljum jarawha l-eluf. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li kważi 50,000 mill-177,000 turist li żar pajjiżna f'Mejju ta' din is-sena kien infatti Ingliż. L-artikolista Frank Goodman li żaret pajjiżna tat rendi kont qasir dwar l-istorja ta' Malta. Imbagħad irrimarkat kif illum il-ġurnata miljuni ta' euro qed jiġu investiti biex pajjiżna jsir destinazzjoni fi klima world class. Goodman issemmi li fil-waqt li pajjiżna diġà joffri tant sbuħija jeżisti il-fattur b'Angelina. Referenza għal fatt li dalwaqt joħroġ il-film By the Sea tal-koppja Brad Pitt u Angelina Jolie. Fl-artiklu jissemmew attrazzjonijiet f'pajjiżna li jitgawdew is-sena sħiħa u mhux biss fix-xhur tas-sajf. Kunċett li l-gvern qed jippromovi b'ċertu saħħa sabiex tiġi miġġielda l-istaġjonalità. Goodman pereżempju tissuġġerixxi li wieħed iduq imbit lokali. Issemmi kif fil-Belt Valletta wieħed għandu jżur il-Katedral ta' San Juan. Artikli ta' din ix-xorta jikkumplimentaw dak li għaddej fil-Belt Valletta, blan li sas-sena 2018 tkun il-Belt Kapitali Ewropea Kulturali. Kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għat-Turizmu, l-Awtorità Maltija għat-Turizmu u l-Fondazzjoni Valletta 2018 qed tiġi koordinata l-loġistika għal servizzi li nagħtaw fil-Belt, qed isir organizzazzjoni ta' prattiċi relatati ma' stabilimenti tal-ikel u xorb, qed jiġu organizzati avvenimenti u qed jiżewwa il-kalendarju kulturali. Dan barra li Malta qed tiġi promossa f'firi internazzjonali bħalma għadu kemm ġara fil-Milan Expo. Artikli bħal ta' Frank Goodman mhux se jkunu iżolati anka fid-dawn li f'Novembru li ġej għajnejn id-dinja se jkunu fuq Malta li se tospita iċ-ċogħob.